L-edizzjoni ta' din is-sena tal-festival tant popolari Mużika jinsab biss ftit ħin il-bot, is-sala massiva tal-MFCC f'Taqali qed timtela b'mijiet li jinsabu ħerqanin u entużjasti biex jassistu għal spettaklu ieħor mill-aqwa. Dan il-festival jiġi organizzat minn Festival Smalta, aġenzija li impenjata biex toffri spettakli tal-ogħla livell grazzi għall-investiment li qed isir anke biex tkompli tissaħħaħ l-industrija tad-divertiment lokali. Il-festival se jkun maqsum fuq 3 ijiem. Il-lejl 20 kanzunetta se jkunu qegħdin jikkompetu għal post fil-finali. Għada l-ġimgħa l-20 semifinalist se jinterpretaw kanzunetti klassiċi Maltin flimkien ma' kantanti stabbiliti lokali u mbagħad jitħabbru 12 il-finalist tal-festival. Il-quċċata tintlaħaq nhar is-Sibt bis-serata finali fejn 12 il-finalist jiġru l-aħħar parti tat-tellieqa sal-barkun metaforiku. L-ewwel 3 kanzunetti se jirbħu somma ta' 20,000 euro, 10,000 euro u 5,000 euro rispettivament. Tajjeb li wieħed jinnota li kanzunetti li se jgħaddu għall-finali se jingħataw għajnuna finanzjar ta' 500 euro kull wieħed biex isiru l-arranġamenti orkestrali meħtieġa. Iċ-Chairman ta' Festival Smalta Aron Zara irrimarka li l-avveniment ma jiċċelebrax biss il-kapaċitajiet tal-kant iżda wkoll il-lingwa Maltija li qed tingħata pjattaforma oħra importanti. F'dawn it-3 ijiem li ġejjin se nkunu qegħdin niċċelebraw il-lingwa Maltija. Mużika li joffri pjattaforma qawwija ħafna lill-artisti lokali. Aron Zara ħeġġeġ il-poplu sabiex isegwi dan il-festival u jagħti s-sapport lill-artisti lokali kollha u għażied jgħid li bħala tim jinsabu impenjati li joffru spettaklu mill-isbaħ kemm lil-mijiet li se jkunu preżenti fis-sala kif ukoll it-telespettaturi. Inħarsu l-qudiem sabiex kifet minn ftit tal-minuti oħra jibda mużika bil-finali tkun nhar is-Sibt li ġej. U għalli jinsab gburi bit-tim kbir li ħadem fuq il-festival, avvenimenti ieħor juru biċ-ċar il-kapaċitajiet tat-talent lokali.